Min kapaċi jżomm in-nifs jew jodos biċ-ċilindri jista' jgħidlek li taħt il-baħar hemm dinja oħra. F'din ir-rokna nagħtu ħarsa lejn id-dinja ta' taħt il-baħar u lejn l-ismijiet tal-ħut, grazzi lil Arnold Xiberras. L-ismijiet tal-ħut f'Malta li għandhom interessanti hija li għandna lokalitajiet differenti f'Malta li ħut insibuhom l-istess ħuta insibuha b'ismijiet differenti. U l-iktar interessanti hija li kull ħuta tista' tgħid għandha isem Malti, jekk ma tkunx xi speċi riċenti jew introdotta, u l-meravilja hija wkoll li l-istess speċi ta' ħuta immanda daqsijiet differenti intu ismijiet differenti. Pereżempju, ħanagħti eżempju klassiku, ħansemmi eżempji ta' ħut komuni. Mela, għandek il-ħuta li ngħidula l-mulet komuni fix-xtut Maltin sewwa, meta tkun żgħira ħafna ngħidula bubinu. Mbagħad issir bubin, mbagħad issir mulet, u mbagħad issir kaplat. Dik hija l-istess ħuta sewwa. Għandek ix-xilpa li l-ewwel ngħidula żinga, mbagħad ngħidula żibġa, mbagħad ngħidula gerwiela, mbagħad ngħidula xilpa. Din hija l-istess ħuta, l-istess speċi, daqsijiet differenti. Li l-ħut Maltin għandhom ismijiet ta' nisel sqalli jagħmel sens ħafna. Irdu niftakru li il-Maltin jaqsmu l-ibħra ta' Malta, alla volja bil-liġi għandna 25 mil, pero jaqsmu l-ibħra ta' Malta mal-Isqallin, mat-Tunezini u xi kultant mal-Libjani. U allura l-isem ikollu l-istess fattur. Sawa, da bħalma fil-lingwa tagħna għandna ħafna affarijiet imnislin mill-Ingliż, mit-Taljan għax konna taħdaw il-kolonji, bl-istess mod il-ħut ħafna drabi peress li kien hemm kuntatt ta' merkanzija ma' Malta ma' Sqalli hawnhekk ħafna drabi nieħdu l-isem tagħhom u l-isem tagħhom inneħħulu dik il-qagħda li jagħmlu Sqalli u ntuħ dak l-istil aħra xarbi Malti li jagħmel l-isem Malti. Il-ħuta ħafna drabi hemm minnhom li jispjegaw jew il-qagħda tiegħu jew l-aġir. Nagħti eżempju li qed jiġini fuq moħħi il-mazzun. Alright? Mazzun ġejja mill-mazzare li toqtol u fl-istess ħin hija wisq ċara li għandna tendenza anke fejn nidħlu wielu idjomi xi ħadd li jibla kollox, mhux bħala kellem manka tgħidlu xi ħaġa u jiblaħħa, ngħidulu mazzun tibla kollox, mazzun. Għarfi għax din hija ħuta, titfalax titfala qudiemha, kif taraħħa nieżla plup tiblaħħa. Ġifieri dak huwa wieħed mill-ismijiet li jispjega l-aġir tal-ħuta. Sewwa, u mbagħad għandna minnhom ngħidulhom fanfri għax iħobb jixxowja. Sewwa kif jara xi ħaġa tleq jew bejnietu. Sewwa iċ-ċawla għax iċ-ċawla tqabbilha il-mod kif iġġibruha hija sewda, tqabbilha mal-asfur maċ-ċawla. Sewwa, hemm ħafna affarijiet li nassoċjawha jew man-nimal terrestrali tal-art jew inkella fuq aġir li jagħmel u tiskanta s-sajjieda waqt il-ħin tagħhom kemm jinnotaw dawn l-affarijiet, ġifieri l-aqwa osservazzjonijiet qegħdin għand is-sajjieda mhux għand nies akademiċi. Il-Malti huwa li jagħti l-identità lil biċċa ġabla f'nofs ta' baħar. Sewwa, li jtina kultura, identità minn fejn hu ġej u kollox. Hija ħasra li għandna wisq ħlejjaq li jew insejnihom, jew qasbis tħajjarna ntuhom isem Malti, jew għax ħfef naqbdu nużaw l-isem terminu Ingliż, jew hemm minnhom anke bil-Latin biss, għax illum il-ġurnata sirna kollox l-importanti xidher fuq il-kodba, però l-identità li inti għandek annimal, jiena għalija li annimal għandu isem Malti diġà qed tassoċjah li huwa parti mill-fawna Maltija, huwa parti minn kultura Maltija sewwa, u jekk titlef dawk l-affarijiet, x'jifdal. Il-Sinna jixtieq jirringrazzja lill-Aġenzija Nazzjonali tal-Litteriżmu, lill-Ministeru għall-Edukazzjoni u x-Xogħol,
lill-Kunsill Nazzjonali tal-Ilsien Malti u lid-Dipartiment tal-Malti fil-Fakultà tal-Arti l-Università.